Wara ċelebrazzjonijiet fl-aħħar jiem għar-rep tal-Kampjonat Premier, it-tim tal-Hibernians għażel li jaqsam dan il-ferħ ma' tfal li bħalissa jtiħabtu wiċċhom ma' mar differenti. Il-plejers u diriġenti ta' Hibernians żaru swali differenti ta' tfal fl-Isptar Mater Dei u fil-waqt li tkellmu magħhom ippreżentaw iPads u anke blalen iffirmati. It-tfal laqgħuhom bil-ferħ anke li xalihom din kienet żjara mhux tas-soltu. Clayton Fajilla, wieħed mill-aħjar plejers dan l-istaġun, spjega kif għalkemm it-tim issa huwa impenjat bit-tħejjiet tal-finali tal-FA Trophy ħassew li jkun importanti li jagħmlu dan il-ġest. Ġest li permezz tiegħu nislu tbissima fuq fomm it-tfal li għaddejjin minn mumenti diffiċli. Tkun trid tagħti dik xi ħaġa lura naħseb lis-soċjetà Maltija naħseb. Aħna llum ġejna hekk ġejna nagħmlu żjara żgħira il daw it-tfal li sfortunatament qegħdin għal ħaġa oħra. Naħseb aħna bdi xi ħaġa żgħira ma minna xejn speċjali ġejna intuhom di sorpriża żgħira u nippruvaw ngħinu mill-aħjar li nistgħu. Fej ikun hemm bżonn li nistgħu ngħinu l daw it-tfal. Aħna mhux it-tim tal-ħibs biss naħseb it-timijiet kollu anke nies nippruvaw nkunu minn tal-ewwel li ngħinuhom u nemmen li din iż-żjara hemm forsi tiswa ta' ġid għal daw it-tfal li minn minnhom ħaret mat-tazza tal-lik li għalihom kienet xi ħaġa li għamlithom kuntenti li għal ħafna tfal oħra li setgħu ġew il-ground u ħadu. Segretarju parlamentari Chris Ferm kellu kliem ta' tifħir għal ġest li jagħmlu l-plejers ta' Hibernians.